Beda l-proċess estensiv ta' tindif il-White Rocks pala parti mill-inizjattiva Shape Your Space. B'ħidma konġunta bejn Project Green u Clean Malta, it-tindif qed isir bilan li ż-żona titnaddaf mill-iskart li jakkumula tul is-snin, inkluż skart ta' kostruzzjoni u bekk il-post isir aktar aċċessibbli u sigur. Fi 3 jiem biss inġabru ma' 600 tunnellata ta' skart. Fi żjara tax-xogħlijiet mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Miriam Dalli u s-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield ġie spjegat kif f'dan il-proġett ta' tindif inkixfu żoni li minħabba l-iskart u ħaxix li jakkumula ma' żmien kienu mottija għal kollox. Il-Ministru Dalli spjegat kif għal White Rocks il-ħsieb huwa li fil-waqt li jiġu mfassla l-pjanijiet fit-tul anke riżultat tal-konsultazzjoni pubblika ikun hemm partijiet minnu li jibdew ikunu aċċessibbli għan-nies fi żmien mhux il-bogħod. Fakret li l-konsultazzjoni pubblika dwar it-3 parks nazzjonali għadha għaddejja u daħlu ħafna dejat b'mod partikolari fejn jidħol il-White Rocks. Ġridu li il-White Rocks nkunu għadin niftuħ parti ħalli n-nies jibdew jiġu hawnhekk, jibdew jieħdu il-fil ta' dan il-Park Nazzjonali u nkomplu niżviluppaw l-idejat tagħna biex verament dan ikun park nazzjonali minn nies għan nies. Is-Segretarju Parlamentari Bedingfield qal li b'dan il-proġett il-Gvern qed jagħti lura lill-familji l-akbar medda tard f'pajjiżna biex issir pulmun aħdar il-familji, post fejn it-tfal jilagħbu, il-ġenituri jistrieħu u l-komunità tingħaqad. Fisser dan l-investiment bħala bla preċedent fil-kwalità tal-ħajja li qal huwa possibbli għax Malta għandha ekonomija b'saħħitha. La darba jitlesta t-tindif, Project Green se tibda fażi oħra ta' xogħlijiet permezz ta' studji dettaljati fuq is-sit, inkluż fuq it-topografija taż-żona, analiżi tal-istrutturi eżistenti kif ukoll studji fuq il-flora u l-fawna.